Fl-istess ħin li fil-Parlament Ewropew kienet għaddejja diskussjoni fis-sezzjoni plenarja dwar riżoluzzjoni fuq il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, il-Partit Nazzjonalista għażel jorganizza reċiviment għas-sena l-ġdida għal korpi kostitwiti, imsieħba soċjali u mezzi tax-xandir. F'dan ir-reċiviment il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għażel li għal darb'oħra jattakka l-programm ta' ċittadinanza b'investiment li se jiġġenera biljun euro fl-ekonomija tal-pajjiż. It is in this spirit that we view today's debate in the European Parliament on the Maltese government's scheme promoting the sale of Maltese and European citizenship. Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista mhux se jiġi intimidat b'dan il-programm. But I want to make it clear that we will not be intimidated by unfounded claims that our criticism harms the national interest when the opposite is the case. It is this scheme that undermines European values and our national interest. Waqt id-diskors tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni tkellem dwar il-passat tal-Partit Nazzjonalista u waqt li faħħar il-kapijiet ta' qablu qal li l-Partit Nazzjonalista ħadem għad-demokrazija tal-pajjiż.